27 ħadd ta' matul is-sena. Sena B. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Il-mulej Alla qal: mhux sewwa li l-bniedem jibqa' waħdu. Ħala millu għajnuna totta lih. U l-mulej Alla sawwar mill-art l-annimali selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u ġibhom quddiem il-bniedem biex jara xi jsemmihom. U skont ma jkun il-bniedem semma lil kull ħlieqa ħajja, dak ikun isimha. U l-bniedem ta' isem lil kull bima u l-kull tajra tal-ajru u l-kull annimal selvaġġ. Imma għal-bniedem ma nstabet ebda għajnuna totta lih. U l-mulej Alla tefa' nasa tqila fuq il-bniedem u dan raqat u ħadlu waħda minn kust il-jieħ u floka imlih bil-laħam. U l-mulej Alla sawwar il-kustilja li kien ħam il-bniedem f'mara u ġiba lill-bniedem. Imbagħad il-bniedem qal: din id-darba din hi għadma minn għadmi u laħam minn laħmi. Għalhekk tissejjaħ mara, għax mir-raġel ittieħdeti. Għalhekk ir-raġel iħalli lill-missieru u lill-ommu u jingħaqad ma' martu u jsiru ġisem wieħed. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Iberikna l-mulej il-jim kollha ta' ħajjitna. Ħini kull min jibżam il-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu, mix-xogħol ta' jdejk inti tikol, ħini int u risqek tajjeb. Iberikna l-mulej il-jim kollha ta' ħajjitna. Martek tkun bħal dilja ammila fl-irkejjem ta' darek u liedek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Iberikna l-mulej il-jim kollha ta' ħajjitna. Ara kif ikun imbirek il-bniedem li jibżam il-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sion. Iberikna l-mulej il-jim kollha ta' ħajjitna. Jalla tara il-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Jalla tara u liet uliedek. Slim għal Iżrael. Iberikna l-mulej il-jim kollha ta' ħajjitna. It-tieni qari. Qari mill-ittra lil-Lut. Huti. Lil dak li għal ftit taż-żmien kien imniżżel ftit inqas mill-anġli. Lil Ġesu, aħna issa qegħdin narawh imżejjen fil-glorja u l-ġieħ minħabba fil-mewt li hu bata. Biex għal grazzja ta' Alla il-mewt li daq tkun għal ġid ta' kulħadd. Għax kien jixraq li Alla li għalih u bih sar kollox, waqt li jwassal ħafna wlied għal glorja, jagħmel li l-awtur tas-salvazzjoni tagħhom ikun perfett bis-saħħa tas-sofferenzi. Għax kemm dawk li qaddess u kemm dawk li huma mqatzin, il-kol huma mill-istess wieħed, u għalhekk Ġesu ma jistħix isejħilhom ħutu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Thank you.
lill-alla għadu ħadd maraħ. Imma jekk inħobbu l-xulxin huja marfina u mħabtu s-sib il-milja tagħha fina. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien resqu xi Farizej lejn Ġesu u biex iġarbuh staqsewh jekk raġel jistax jitlaq lil Martu. Weġibhom u qal: "Xortnalkom Mosè." Qalulu: "Mosè tal-permess li wieħed jagħmel il-kitba tad-divorzju u jibata." Imbagħad weġibhom Ġesu: "Minħabba l-ebbusija ta' qalbkom kitbilkom dan l-ordni, iżda sa mill-bidu tal-ħolqien Alla għamilhom raġel u mara. Għalhekk mela raġel iħalli lill-missieru u l-ommu u jingħaqad ma' martu, u t-tnejn isiru ġisem wieħed. Għalhekk mhumiex iżjed tnejn, imma ġisem wieħed." Mela dak li jaqgħod Alla m'għandux jifirdu l-bniedem. X'ħin daħlu d-dar, id-dixxipli reġgħu staqsewh fuq dan u hu qalilhom: "Min jitlaq lil martu u jiżewweġ oħra ikun ħati ta' adulterju kontra l-ewwel waħda. U jekk mara titlaq lil żewġa u tiżewweġ ieħor, tkun ħatja ta' adulterju." Ġibulu qudiemu xi tfal ċkejknin biex iberikhom. Iżda d-dixxipli tiegħu qabdu jgħidu magħhom: "Ġesu, meta ra hekk, inkorla u qalilhom: "Ħalluhom it-tfal żgħar jiġu għandi, iżżommuhomx, għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' Alla. Tassew ngħidilkom li min is-saltna ta' Alla ma jilqaħħiex bħal tifel ċkejken ma jidħolx fiha." Imbagħad ħaddanhom miegħu u qiegħed idejh fuqhom u berikhom. Il-kelma tal-mulej: "Tifħir lilek, Kristu."